Kif minn nhar it-tnejn, Malta se tibda tospita l-lob tal-pajjiż iż-żgħar l-istazzjon 1 se jkun qed iżżomm lit-telespettaturi tiegħu aġġurnati għall-ġimgħa sħiħa permezz ta' programm speċjali. Dan il-programm blisem Żona Sport Speċjali Malta 2023 se jkun qed jixxandar darbtejn kuljum. Tkellimna mal-preżentatur Mario Bonnici li tana aktar tarif dwar x'wieħed għandu jistenna minn dan il-programm. L-ewwel aġġornament ikun fl-erba' nisin kwart ta' Warren of Sinar, ikun aġġornament qasir ta' madwar 10 minuti fejn ovvjament inżommu lit-telespettaturi aġġornati dwar dak li jkun seħħ fl-ewwel parti tal-ġurnata. Mbagħad aġġornament ieħor ta' nofsija fit 8:05 ta' filgħaxija eżattament wara l-bulettin ta' One News. Il-programm se jkun qed janalizza l-avvenimenti li jkunu seħħew matul dak il-jum u r-rebħiet mill-atleti Maltin. Il-qofol se jkun fl-ewwel ġurnata fejn se nxandru wkoll b'mod live għall-ħabta ta' 9:15 ta' filgħaxija il-ċerimonja tal-ftuħ, ikun hemm l-ewwel programm speċjali Żona Sport fit 8:05 u mbagħad ovvjament immexxu lil inżommu anki appuntament mat-telespettaturi sakemm tibda il-ċerimonja tal-ftuħ. Din hija t-tielet darba li Malta se tkun qed tospita l-lob tal-pajjiż iż-żgħar u din is-sena se jkun qed isir minn nhar it-tnejn li ġej sas-sibt, it-3 ta' Ġunju.